69 każ ġdid pożittiv, 134 persuna mfejqa, 1544 każ attiv, 31 pazjent rikoverat l-Isptar Mater Dei, 5 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Din hija s-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19 f'pajjiżna kif ninsabu fl-74 ġimgħa minn meta faqqet din il-pandemija f'Malta. Waqt li l-isforzi tat-tobba u l-infermiera anke matul is-sajf jibqgħu ma jaqtaw xejn, it-tilqim jidher qed ikompli għaddej b'ritmu tajjeb kif qed ikun hemm rispons pożittiv għal walk-in clinics li ta' kull ġimgħa qed iduru fl-irħula sabiex ikunu eqreb lejn il-komunità. Intant l-Istati Uniti klassifikat lil Malta bħala pajjiż ta' riskju għoli fid-dawl taż-żieda fil-każi li kellu pajjiżna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Iċ-Ċentru tal-Istati Uniti għal kontroll u l-Prevenzjoni tal-Mart, is-CDC, żied total ta' 16 pajjiż f'din il-lista fosthom Malta. Huma qed iħeġġu lin-nies sabiex jevitaw illi jsifru lejn dawn id-destinazzjonijiet inkluż pajjiżna, filwaqt li qed jagħtu parir sabiex wieħed jivvjaġġa biss lejn dawn il-pajjiżi jekk ikun imlaqqam.